M'hemmx żbrof wieħed tas-sistema ta' drenaġġ ġewwa pajjiżna wieħed. Din hija dikjarazzjoni li spiċċat imgidba mill-awtoritajiet tas-saħħa wara talba li saret mis-sit Newsbook tant li kellha tkun entità tal-Gvern illi twaqqa dan il-kliem tal-Prim Ministru. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika fil-fatt ikkonfermat dak li ħafna kienu ilhom jissuspettaw illi l-bajja tal-Balluta ingħalqet minħabba l-kontaminazzjoni ta' drenaġġ minkejja tentattivi preċedenti biex titnaqqas is-severità ta' din il-kwistjoni. Fit-tweġiba għal talba skont il-liġi tal-libertà tal-informazzjoni li saret minn Newsbook aktar minn xahar ilu, l-awtoritajiet tas-saħħa żvelaw illi ilma ta' drenaġġ ikkontaminat qed ikompli joħroġ minn mina illi għadd minna l-ilma tax-xita li tinsab direttament mal-bajja u dan kapaċi joħloq riski sinifikanti għas-saħħa tal-għawwiema u dawk kollha li fis-sajf igawdu dawn l-akkwati ferm popolari. L-investigazzjoni tal-awtoritajiet tas-saħħa li tkopri l-perjodu mill-ewwel ta' Jannar sa 26 ta' Ġunju ta' din is-sena titfadaw fuq kontaminazzjoni meqjusa mhux tas-soltu li żammet il-bajja magħluqa għall-għawwiema xhur sħaħ bl-ilma baħar spiċċa kulur aħdar għalkemm Robert Abela baqa' jindika illi m'hemm ebda drenaġġ fil-baħar. M'hemmx żbrof wieħed tas-sistema ta' drenaġġ ġewwa pajjiżna wieħed. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech minn ħatiegħu kien ilu mill-kampanja elettorali insisti li dan mhuwiex minnu. L-ambjent pajjiżna li jintefa' taħt il-gvern tiegħek, int Prim Ministru responsabbli qed tarmi id-dranaġġ fil-baħar mingħajr ma jiġi ittrattat. Qed dilek kemm il-darba ma ċħadtu waqgħat għax hija l-verità. Dibattitu ta' dan il-portata jitkellem konsistentement bil-miżinformazzjoni bħal dik illi narmu drenaġġ mill-baħar. Fl-aħħar jiem anke l-MHRA appellata għal azzjoni immedjata fuq diversi problemi qed jiffaċċja pajjiżna bħalissa fosthom il-kontaminazzjoni tal-baħar kawża ta' drenaġġ. Intant it-tweġiba tas-Supretendent tas-Saħħa lil Newsbook inkludiet biss informazzjoni sal-aħħar ta' Ġunju filwaqt li ma weġbitx diversi mistoqsijiet dwar l-istat attwali ta' kontaminazzjoni hekk kif l-istaġun tas-sajf jinsab fl-aqwa tiegħu.